Kollox jindika li l-Partit Laburista se jkun qed jeleġġi 4 membri parlamentari Ewropej. L-indikazzjonijiet ħarġu mal-ewwel ħinijiet meta beda jsir l-att tal-voti fiċ-ċentru tan-Naxxar bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli jgħid li d-distak tal-voti juru li l-Partit Laburista se jirbaħ ir-raba' siġġu. Jidher ċar illi il-raba' siġġu ikun sejjer għand il-Partit Laburista wkoll, allura niġu 4-2. Kien l-ħabt tal-11 ta' filgħodu meta fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar ġriet aħbar fost l-aġenti tal-Partit Laburista li l-Partit Laburista kiseb maġġoranza ċara fost l-ajjat ta' Viva il-Labour. Aktar tard anke l-Prim Ministru għamel stqarrija fejn qal li bla dubju l-raba' siġġu se jmur fuq il-Partit Laburista. Nawgura minn qalbi lill-4 membri parlamentari. Kien l-ħabt tas-satejn ta' wara nofsinhar meta Joseph Muscat indirizza l-partitarji Laburisti mill-Gallerija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bil-Prim Ministru jgħid li l-partit tiegħu ġab 56% tal-voti midfuqa. B'dan ir-riżultat il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jeleġġi żewġ siġġijiet fil-Parlament Ewropew. Riżultat uffiċjali ta' min se jkunu żewġ MPs Nazzjonalista joħroġ aktar tard illejla. Fil-fatt mill-11 ta' bil-lejl il quddiem il-Kummissjoni Elettorali tkun tista' tħabbar ir-riżultat uffiċjali u l-ismijiet tas-sitt MPs Maltin eletti. Il-turnout fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien ftit anqas mill-elezzjoni li saret fl-2014 madwar 73%, għalkemm din iċ-ċifra damet sija twal biex ħarġet mill-Kummissjoni Elettorali.